It-tnejn fil-għaxija l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li r-reputazzjoni ta' pajjiżna ittebbat b'diversi każijiet u allegazzjonijiet ta' korruzzjoni. U għalhekk li gvern ġdid għal Joseph Muscat inneħħi l-liġi tal-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi biex dawn xi darba jew oħra ikollhom bil-fors iġorru responsabbiltà temilhom. Kemm jien, kemm kwalunkwe politiku ieħor li jkun hemm fil-Parlament jiċċappassa fuq korruzzjoni, jaf li sal-aħħar nifsa ħajtu dan ma jista' jsib qatt serħan illi b'xi mod jew ieħor għaddija lixxa. Ma tista' qatt tgħaddija lixxa bil-korruzzjoni politika, dik li qegħdin ngħidu. Din il-liġi tibda tapplika minn meta tgħaddi mill-Parlament, spjega l-mexxej Laburista. Dwar il-Whistleblower Act, Joseph Muscat insista li huwa kruċjali li nipproteġu lil min jikxef xi każ ta' korruzzjoni. Sepp kull min huwa ta' rieda tajba, qatt ma missejt mal-korruzzjoni m'għandi xejn bil-lel norqod, m'għandi l-ebda problema, naħseb qed jinkwieta llum minn għandu l-faħam miblul fil-verità bi-kwistjoni bħal din. Mistoqsi jekk il-Partit Laburista għamel żbalji fil-passat, Joseph Muscat wieġeb hekk. Naħseb inkunu supervi jekk nippretendu illi aħna konna dejjem korretti u l-poplu meta ġudikana kien dejjem żbaljat. Il-Partit Laburista semma lill-poplu ra fejn żbalja u mar lura għall-valuri soċjali tiegħu. Irridu nkunu politiċi li l-poplu jaf fejn qiegħed magħna u aħna nkunu nafu fejn qegħdin magħhom għal Joseph Muscat. Il-mexxej Laburista qal li huwa waħdu mhu ħadd għaliex huwa l-moviment li jagħmel lil Joseph Muscat. Joseph Muscat waħdu mhu ħadd u mhuwa xejn. Ġifieri jekk jien nispiċċa il-moviment ikompli. Jekk il-moviment jispiċċa, nispiċċa jien miegħu. U dik hija għaliex mhijiex one man show. Jien li qiegħed nagħmel hawn huwa l-inservi ta' kollant biex inġib flimkien lil dawn in-nies kollha.